Il-ħidma politika qrib in-nies kienet fil-qofol tad-diskorsi tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista waqt l-attività politika fiċ-ċentru tal-Għażad fil-Belt Valletta. Is-Sindku ġdid tal-Belt Valletta Christian Micallef tul id-diskussjoni politika fakkar kif il-Belt Valletta dejjem rad ġid mill-Partit Nazzjonalista. Il-Belt Valletta dejjem rad ġid mill-Partit Nazzjonalista. Ħarsu lejn l-investimenti li saru fl-aħħar snin, ħarsu lejn il-wirt li ħalliet l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista mexxija minn Lawrence Gonzi u taraw kif il-Belt Valletta bid-dinja għal pożittiv. Baqa' ħafna xi jsir, u jiena nwijat li flimkien ma' sħabi f'dawn l-4 xhur li ġejjin ser inkunu qegħdin niltaqgħu nitkellmu ma' kulħadd. Micallef qal il-ħidma tal-partit fil-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta dejjem kienet waħda l-ġid tal-kapitali u għal-ġid tal-Beltin u sostna l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista se tibqa' tħares lill-Beltin kollha. Il-membru parlamentari Ewropew David Casa min-naħa tiegħu tkellem fuq id-direttiva li ħadem bisħieħ fuqha ta' bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Direttiva li se tdaħħal diversi drittijiet ġodda għall familji u l-ħaddiema fosthom lill-ġenituri b'numru ta' drittijiet ġodda li jgawdu ferm aktar it-tarbija tagħhom li tkun għadha kemm twildet. Se jiġu mħarsa wkoll id-drittijiet tal-ħaddiema li jieħdu ħsieb il-ġenituri tagħhom u kif ukoll se jitħallsu permezz ta' din id-direttiva fejn xarejn minn dawn l-4 xhur ta' maternity u paternity leave se jkunu imħallsa. Jiġifieri xarej leave imħallas għall missirijiet u xarejn leave imħallas għall-ommijiet. Casa fost l-oħrajn għamel referenza l-isforz tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Jidher Delija fl-isforzi kollha biex jipproteġi u jġib lura l-isptarijiet pubbliċi li nbijaw lil privat. Kellu jmur il-qorti u waħdu jirrappreżenta l-ċittadini Maltin u għawċin kollha. Intant fjum il-ħajja, deputat Karmi Fsud Bonici tkellem favur il-ħajja fejn qal il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kienu se jibqa' favur il-ħajja mill-bidu sa tmiem. Li aħna bħala partit aħna favur il-ħajja mill-bidu u sa tmiem tagħha li ma naċċettawx l-abort. Illi llum fjum il-ħajja bħala Partit Nazzjonalista ninaqdu mal-poplu kollu biex naffermaw dal-valur. Għalaq billi qal il-Partit Nazzjonalista għalaq għażla l-poplu Malti fl-elezzjoni ta' Mejju li ġej fejn riżultati waħedhom juru kif il-Partit Nazzjonalista ħadem f'kull settur biex iġib lil Malta aktar u aktar fuq quddiem.